Illum it-18 ta' Marzu l-Knisja tfakkar lil San Ċirillu ta' Ġerusalem kien isqof ta' Ġerusalem fis-seklu 4. Dam ħafna snin isqof ta' Ġerusalem imma kellu jgħaddi minn inkwit kbir 3 darbiet keċċewh minn isqof għaliex kien iħaddan il-fidi tal-Knisja li Ġesu huwa liben ta' Alla magħmul bniedem. U kien hemm misfijiet oħrajn li kienu jgħidu li Ġesu huwa bniedem bħalna ma mbagħad fil-magħmudija tiegħu Alla adottah bħala ibnu, il-famużi Arjani. San Ċirillu b'umiltà kbira imma anke bit-tagħlim tiegħu iddefenda l-fidi tal-Knisja li mbagħad insibuha wkoll fil-kredu Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla wieħed minn Alla wieħed. U kien jgħallem ħafna bi preparazzjoni għal magħmudija. Fil-fatt magħruf bħala dak li jagħtina it-tagħlim sabiħ biex inħejju lill-adulti għal magħmudija. U għalhekk il-festa tiegħu li tiġi ħafna drabi fir-Randan tfakkarna wkoll kemm għandna bżonn nieħdu ħsieb dawn l-adulti. Aħna anke fid-djoċiżi tagħna qiegħed jiżdied in-numri ta' adulti li jitolbu l-magħmudija u li hemm bżonn ukoll nagħtuhom tagħlim bnin u san. Imbagħad hemm serje ta' katekeżi tiegħu ta' tagħlim lil dawn li magħmdin kien jammidhom propju fil-Bażilika tas-Santu Sepulkru Ġerusalem mibnija minn Kostantinu u kien jispjegalhom mbagħad il-misteri tal-fidi. Huwa frott tiegħu li fit-talb li ngħidu, mod speċjali f'kull qudies aħna ngħidu bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla. Kollu miegħek jgħix li hu Alla. Dik il-kelma li hu Alla hija t-tifkira tat-tagħlim li għalih sofra ħafna Ċirillu ta' Ġerusalem li Ġesu huwa liben ta' Alla, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. L-Knisja bitfakkar dan it-tagħlim tal-Konċilju ta' Niċea u tal-Konċilju ta' Kalċidonja li warajh kien hemm dan il-saċerdot, dan l-isqof kbir Ċirillu ta' Ġerusalem, f'kull talba tfakkarna Ġesu Kristu li hu Alla. Dik il-kelma li hu Alla mhijiex riferiment għat-Trinità Qaddisa imma propju għad-divinità ta' Ġesu liben ta' Alla. U ta' dan ta' din il-fidi nixtiequ nirringrazzjaw ħafna llum anke fid-dawl tal-Vanġelu li smajna. Jiena nara l-missier kif jagħmel missier nagħmel jien. Dunu għall-glorja ta' Ġesu. Ir-ħaġa ir-rabta tiegħu totali mal-missier u Alla minn Alla, dawl minn dawl. Ta' din il-fidi nirringrazzjaw il dan l-isqof li sofra ħafna imma li għandu l-glorja ta' raj fidil u għali. Ċirillu ta' Ġerusalem.